It-tkabbir ekonomiku bla preċedent li qed igawdi minnu l-poplu Malti Wawċi mistenni jkompli fix-xhur u snin li ġejjin. Dan fil-waqt li rata ta' deficit u d-dejn nazzjonali se jkomplu jonqsu għall aktar livelli baxxi f'bosta snin. Dan jirriżulta mir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali ta' Malta li għal darb'oħra konferma li pajjiżna jinsab fid-direzzjoni tajba. Ir-rapport ħares lejn l-andament ekonomiku fl-2015, sena li matula deficit kompla nieżel għal 1.6%. Fl-2013 il-Gvern wired deficit li kien ilaħħaq l-4%. Bil-Kummissjoni Ewropea tpoġġi l-pajjiżna taħt il-proċedura ta' deficit eċċessiv għaliex ma kienx konvinta bil-prestazzjoni finanzjarja tal-Gvern preċedenti. Iżda kif jikkonferma l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, Malta issa bidlet id-direzzjoni u qed tirreġistra tnaqqis sostenibbli. Deficit huwa tajjeb li qed jonqos minn sena għal sena kif ukoll qed jonqos il-persentaġġ tad-dejn nazzjonali. Dana iwassal biex ikollna ekonomija ferm iktar reżiljenti u ekonomija li tkun kapaċi naturalment tiffaċċja l-futur biktar sostenibilità. L-istess credit rating agencies qegħdin iħarsu bil-reqqa lejn dawn ir-riżultati huwa importanti li dawna inkompluhom u nkomplu nsaħħu l-pożizzjoni finanzjarja tal-pajjiż. Fattur importanti notat fir-rapport huwa li l-qagħda finanzjarja komplit titjib waqt li l-Gvern naqqas it-taxxi għal kulħadd. Fil-fatt ir-riżulta li matul l-2015 il-Gvern żied id-dħul tiegħu b'aktar minn 200 miljun euro. Dan grazzi għal miżuri li jippremjaw il-bżulija, jinċentivaw ix-xogħol u effettivament idawru r-rota ekonomika. Waqt li semma t-turiżmu u s-servizzi finanzjarji bħala eżempji li brillaw, il-Professur Bonici elenka tnaqqis fil-qat u l-investiment li attira dan il-Gvern bħala elementi kruċjali li se jġibu aktar tkabbir. Il-fatt li għandna żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa b'mod partikolari u għandna żieda ta' ħaddiema li jiġu minn pajjiżi Ewropej b'mod partikolari, ifisser illi fis-suq tax-xogħol għandna supply ta' ħaddiema li hija flessibbli. Fl-istess ħin qed naraw ir-rata tal-qatt nieżla, jiġifieri dawk ir-riżorsi qishom biex ngħidlek rieqda jew moħħlija qegħdin jonqsu. U dana ma narax il-għala m'għandux ikollna iktar tkabbir ekonomiku fil-futur, forsi mhux bil-ritma li kellna s-sena li għaddiet għax kienet sena straordinarja, però naħseb ritma qawwija li anki minn setturi ġodda fil-qasam tal-edukazzjoni u tas-saħħa naħseb jiena jkomplu jiddiversifikaw l-ekonomija tagħna fid-direzzjoni tajba. Wara tkabbir ekonomiku bla preċedent ta' 6.3%, il-Bank Ċentrali ta' Malta qed ibassar li matul is-sena d-dieħla l-ekonomija tkompli tikber b'5%. 4 darbiet aktar mit-tkabbir imbassar għaż-żona euro. Dan f'ċertifikat ieħor indipendenti għas-suċċess tal-Gvern u laqal fit-tmexxija.